Matul il-ġranet bikrija tal-Islam f'Mekka, dawk li ma kinux jemmnu sfidaw lill-Profeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam biex iwettaq miraklu biex jipprova profetut tiegħu. Bit-tweġiba għall-isfida tagħhom, il-Profeta supplicated lil Alla lejl wieħed. Permezz tar-rieda ta' Alla ingħata sinjal meraviljuż lin-nazzjon. Il-qamar dak l-orb li jixel daqshekk qawwi kien maqsum f'żewġ partijiet distinti. Parti waħda deret fuq naħa waħda tal-muntanja Hira filwaqt li l-oħra deret fuq in-naħa l-oħra. Dawk li ma kinux jemmnu raw dan l-avveniment mirakoluż b'għajnejhom stess, imma ċaħdu l-verità. Dan l-avveniment huwa msemmi fil-Quran fis-sura Al-Qamar. Il-ħin wasal qrib u l-qamar maqsum f'żewġ partijiet. U jekk jaraw xi miraklu, huma jmorru lura u jgħidu dan huwa maġija. Għal dawk li jemmnu, il-qsim tal-qamar kien miraklu kbir, tfakkira tal-qawwa u l-grazzja ta' Alla. Huwa jibqa' testament għal dan il-jum tal-qawwa kbira ta' Alla u l-Messenger tiegħu, u l-importanza tal-fidi.